Fil-programm speċjali Xarabank tal-ġimgħa li kien iddedikat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, ħareġ mhux biss l-element politiku iżda l-poplu Malti seta' wkoll isegwi l-ħajja ta' wara l-kwinti tal-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-familja tiegħu. Fil-fatt għal dan il-programm kienet mistiedna l-mara ta' Adrian Delija, Niki Vella de Fremo, li b'ton umoristiku qasmet il-ħsibijiet li kienu għaddejjin minn moħħa u l-eċitament tal-5 titfal tagħhom waqt il-ġurament tal-ħatra tal-kap tal-Oppożizzjoni. L-iktar ħaġa li bdejt ninkwita li tfal jibdu jitmieku mal-art, speċjalment iż-żgħir. Dik l-iktar ħaġa li bdejt ninkwita, għax ovvjament kienet xi ħaġa formali u jiena moħħni fit-tfal. Għax it-tfal bdew jagħmlu Nick beda jaqbad miegħi, Chris beda jagħmel uċuħ u beda jagħmlu ġilsinu. U bdejt ngħid ma toffiex ħanagħmel. Imma apparti jiena għadnet ngħix naħseb ħolma. Laqas naf x'laqatni. Aktar tard matul il-programm intwerit silta fejn it-tim ta' Xarabank għamel ġurnata mal-familja Delija fejn tibda bil-kolazzjon, komplit bil-qadi ta' dmirijiet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u wara barbecue fid-dar tal-familja kollha miġburin. Boys and girls, let us introduce tonight the one, the only, the coolest kid on the block, Nicolene Delija. Iżda l-programm ħaxeħ ta' iktar personali meta Adrian u Niki flimkien bdew jirrakkontaw kif iltaqgħu u kif żvolġiet l-imħabba bejniethom. Sakemm fl-aħħar intwerew ukoll siltiet mit-tiġ tagħhom. Biex ikompli mal-atmosfera ta' ferħ u briju li ġab dan il-programm miegħu, ma naqas li l-programm jingħalaq bid-diska favorita tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-mara tiegħu Xemx.